Maltija u 4 Niġerjani li għandhom bejn 28 u 58 sena mixlija b'akkużi tal-ewwel każ ta' Romans Fraud inħelsu mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet. Fost dawn hemm depożitu ta' 4,000 euro u garanzija personali ta' 16,000 euro u jiffirmaw f'assa tal-pulizija kuljum. Intqal li b'kollox il-vittma li hija mara anzjana ġiet iffrodata 58,000 euro. Michelina Grek ta' 60 sena ingħatat sentenza sospiża wara li tresqet il-qorti akkużata li frodat lil mara anzjana aktar minn 90,000 euro. Fil-qorti intqal kif bejn Diċembru tal-2014 u Awwissu tal-2015 l-anzjana iffirmat diversi ċekkijiet b'total ta' 90,900 euro. Il-qorti immexxija mill-Maġistrat Estrid Mejgrima ordnat lill-imputata biex tħallas il-flus li ħadet lura fi żmien 6 xhur. Żewġ żgħażagħ ta' 22 u 21 sena li t-tnejn ma jaħdmux tresqu l-qorti akkużati li fost l-oħrajn serqu choker li jiswa madwar 20,000 euro. Ġej Kamilleri minn Taslima ġie akkużat ukoll li laqa għandu karozza misruqa u saqa mingħajr polza tas-sigurtà valida. Iż-żagħżugħ ieħor li huwa Massimo Fasanelli li jgħix Witilajn ġie mixli li seraq vettura minn San Ġwan, seraq flus minn pompa tal-petrol fis-swieqi, laqa għandu mutur misruq li kellu fuqu droga kannabis u kokaina, kien akkużat ukoll li kellu fuqu arma tan-nar mingħajr liċenzja. L-imputati wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġġuba kontrihom. Fasanelli inżamm arrestat u l-akkużat ieħor inħeles mill-arrest. Żewġ tirġiel ta' 45 u 49 sena rispettivament tresqu l-qorti, akkużati li wettqu numru ta' serqiet minn ġo karozzi f'Ħalqormi, Ħażebbuġ u Ħalaxa, kif ukoll minn kappella f'Ħażebbuġ. Ir-raġel ta' 49 sena wieġeb ħati għall-akkużi miġġuba kontrih u ngħata sentenza sospiża ta' ħabs, filwaqt li r-raġel ta' 45 sena wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih u nżamm arrestat.